Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Inselmelkom. Il-ġimgħa l-oħra tiftakru smajna dak is-siltiet interessanti mis-serata li għamilna l-millija. Illum għandi serata oħra u interessanti daqsa. Ħalli imma nibdew mill-ewwel għal xejn ringrazzja lis-sinku ta' ħallija, lill-kumitat kollu li aċċettaw l-istedina tagħna lid-Dipartiment tal-Kultura li mingħajr l-appoġġ sħiħ tad-Dipartiment u tad-Direttur tiegħu Sur Ġo Mifsud żgur ma kien isir xejn u l-għannejja nfushom. Ħa nisimgħu ftit siltiet minnhom. Illum ħanibdew bil-silta tal-Spiritu Pront, ħansibu l-Bahri ta' Siġiwi, l-Fredo ta' Bormla, il-Wolli Giler tal-Isla, l-Marja Zoppardi l-Bugazzu Sajdo ilhom, il-prim gitarrista li għandu doni sbieħ ħafna, l-Steve Ċantar minn Gżira. Ħa nisimgħu.
Banaya in discourse Zawa in Edo البحر البوقات سارق اللم أولي مسو مفردو
للموت ياي دايم عملت دالادو كان لي مارادونا من بوجبا وصل جول بلد
taħli kellek abti Wissali li l-istriħħa li għax qed innaqqas flok iż-żejt الأنا جيلني جريف جزراتي دالوتو كان لي مارادونا زاي انحو سوم ارماتزاتي مستريخ جميل خبو إما البلاشي ينخلي انت مملي بلنتوزيازمو وقرات جاندك وبجد بيك وقدم النار في دوري تبي المرض والرضا ساعك تخصم رماتاتي جيبوا له سجو يقعد بالإعدام البيت تملأ بالكراج مارادونا عالش لي لا ينحب اما اولك شرطة نجي لا استدني السور كركب ايام الفتيك دالكوراج ملا اطمان سمايدهم يايدو اللي
المغرب قبل النار. nel ringraziar con il
lokali meta jkollkom xi tiġrija lest biex jien niġi narakom li kulħadd odjerġenti fuq tal-lejla nirringrazzjakom. Grazie che terresti o l-millanaj somma ħajjaw ġewa Malta jati jirsisti ringrazzja sintkum ta' ħallijaw tal-li wanaw ijat prezenzaw nirringrazzja lil-dejna salaw u l-limim li jablu dijenza. Nati proset l-għannejja, daw kienu Wally Giller, Mario Zoppardi, Bogazz, Wally Giller il-Giller għajdulu kol, mbagħad għandna tal-Isla, Fredu Abela, ta' Bormla u xek, u Carmelo Bonnici il-Bal. Nirringrazzjakom. Xabejja. L-ewwel ma ngħid żommu l-kwiet x'nolli kemm hawn siġġijiet irrid kwiet u ma ngħidx kemm qabżu wieli nitlaqlem għax illum jinxtaqt norikom kif iż-żmien jgħaddi minn għalikom iż-żmien fil-bidu jarmak fl-aħħar jarġa' iżarmak. Terġa toħodulek l-ura id-dinja ċirku id-dur bħal ma ġejt trid tarġa' tmur. Mel issa naraw daqsxejn kif tfal insiru darbtejn. Attenzjoni f'muni sew mill-ewwel sena ħannibdew. Jamtuk jamlu lek uċċija malli ikollok sentejn tibda tagħmel xi passejn minn 3 sa 4 snin tibda tparla mhux ħażin ta' 5 għal biex jalmuk ġo xi skola jibatu. Ta' 6 snin imbagħad timur il-mużew mas-Sibirju kif seba' tkun għalaq għal-praċett
وصل الوقت 8 9 3 شين ما تحب سريتا مالي كلك 10 سنين والجريز ما تكون بيجي تاتنوشت تنتاشي شيخ أشتكون عودك محريخ ترباتش تبرتنتية فين رجلي دا تشترية كيف 15 تكون سكريت أو تبدا تعمل شديد كيف 16 كلك زمين وتكون ترد تحت مشيكين تمنتاش تكون فرحان جبت اللايسس السوقان 19 تتحول عروس ويكلك تبزع الفلوس مالي اي كلك 20 اطروحك مال متزوجين تطلت تنتحرش ورايك شرباي كلك مصاعي اشكف تقلب عالكورنتا وش دنيا بطي الطنطن عارش مال 40 بلا ريس يجولولين او مالي كلك 50 تكون بوليتك متزوجين تاسدين عنو يعملوك والبنسيون وكلياتو تاسبين تخصوك عين يبدا يوجك كلهم كين تتمن انت تخصو كبير تفبزن عنه كل السين ومالي كلك دسي قيد السامان سوال شين ومبد طالع المية ترجع سر اسك تربية كم كنا ربطك لقال لضربين نسيرو فال بيرو وشيرو باربيع هاي اومايا السماودين البراسبورة واللي بحالة ما سميتوش تويجتلو مارافيليا في الدنيا ما يزستوش انجلس عادو جاي من ليبيا في الاربورت انت ايتمية وين مالا رحلتنا الكونفيدنسا مرنا نيخدو درينك فليكين كيني يلوسي تشورجو ليبيا من الاربورت ما مرش الدار ينوب ايناني شربو وكوازي سكرنا مالبار another drink اللي حنجيب لك اتلو يساش ايد بلاج عرفتي ابسو اللي I like women very much عونك محي بدا يحسب شي حاجانك واستزقو عككو نخدو ما جيني كنتي لي محط للجو اد شيخات اذكرنك واستم عبول يا ما نفش منو
Warafti jinbestu għatlu, I've got a nice woman for you. Għalli how much you want the money, Etlu I will tell you sir. Etlu 10 pounds you give me, 5 for me and 5 for her. Alli I will give you 20, because I am a rich man. Alli wek flat disably, I give you another 10. 20 u 10 tlieten jamlu, ek dawn toddom flimkien. 10 not il-ġejni, l-20 l-oħra nżommhom jien. U mort niġri inċempilla, bla ma qatt nitlef iż-żmien. Ettilek trid tikwista 10, għamel li ħanejdlek jien. Ettilaqbat il-karozza, si oħra kun witilajn. Stennini fil-flatta soltu, ta' fuq net fil-number 9. Let's go il-Inglis jinetlu, għalli I will bring some wine. Xtarab li xkum mill-laqwa biex nixorbu witilajn. Wasalna u ġal-flat ħalna, mija u qatt nistenna jien. Għat-saqla tiġi ġejni, nitlaqom it-tnej flimkien. Il-bib ħabba ġejni waslet, jinftaħtila fil-ħin. Għawek l-Inglis u ġejni, tnejn iġġassaw lejxu xin. Kif rodu ġejni id-bikmet, ma baqax iktar tal-lajt. L-Inglis għatlu what's the matter, għalli she's my bloody wife. Għatlu I'm very sorry, għatlu forgive me please. Għalli I'm gonna kill you, you bloody bastard Maltese. Ħallejtu fil-flat jirrabja, jgħat bil-pon u issa għajn. Trid tara l-Fredu l-bambuċċu, kif ħarab minn witilajn. U anki ġejn il-barra tal-qed, kif sabet l-ewwel aċċess. Wajdu li kif trid nobsor, li kella tkun martu stess. Bambu ħarajja. Proset. Mela, emmek kif smajtu, kena silta minn dik is-serata li saret ħallija, indunajtu li kien hemm varjetà ukoll, speċjalment kellna l-ewwel nofs Spiritu Pront, is-suġġetti kienu tnej ewlenin, imma min-naħa l-oħra kellna dawk iż-żewġ makjetti tal-bambuċċu. Żgur il-makjetta kien żvilupp interessanti mit-tieni gwerra l-hawn, l-iktar mill-ħamsinijiet u s-sittinijiet, u Fredu hemmhekk nistgħu ngħidu l-iktar wieħed li joħob jagħti każ ta' dan il-ġeneru, ħares lejn żewġ aspetti differenti. L-ewwel waħda, l-ewwel makjetta l-ħajja tal-bniedem, u t-tieni makjetta ġajja fantastizza, imma fija bosta kummenti soċjali x'wieħed jagħti każ. U iktar l-ewwel ħaġa minħabba relazzjonijiet tagħna mal-barranin. U t-tieni ħaġa kif il-lingwa d-darba ma ħass li għandu biss jinqeda bil-Malti, ma nqeda wkoll bl-Ingliż. U hawnhekk għandna studju interessanti biex naraw kif iż-żewġ lingwi għenuh, jew min jgħid forsi telfu ma nafx, dak nħallu ħal ħadd ieħor fl-iżvilupp ta' din il-makjetta. Nirringrazzja sew dawn l-għannejja, sew l-għannejja l-oħra ma kienx ċans nsemmawhom, forsi konna ċans iktar qudiem. Nirringrazzja wkoll il-prim kitarista Johnny Saliba ta' Brizabuġa li wkoll daq il-bambuċċu u lil sabu. Lilkom eżis semmija nisidinkom mal-programm tal-ġimgħa d-dieħla li fih inkomplu wkoll silti oħra minn intervisti u għanijiet u għana li aħna l-għajna magħhom matul ir-riċerka tagħna. Insemmilkom.
Smajtu Tisqifa għall-lana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.